Tajb illum nikkonċentraw fuq l-ewwel nofs tas-seklu 19. Tajjeb? L-informazzjoni li għandna ovvjament aħna u nersqu lejn iż-żminijiet tal-lum aktar għandna informazzjoni kotrana, dejjem iridu nkunu selettivi, ħannippruvaw nażlu dak li huwa ta' bilħaq importanti li nistgħu nitgħallmu minnu. 50 sena. Nkopru bewet war 50 sena. Tajjeb, jekk il-ġimgħa l-oħra rajna l-żmien tal-Illuminizmu, tajjeb fis-seklu 18, dan hu issa żmien ta' fejn kien hemm ħafna filosofi. Sa meta nkellmu ngħidu l-kelma filosfu x'jiġina f'moħħna. Well, ħafna filosofi jiktbu tqil, jiktbu kotba ħoxnin li kważi ħadd ma jifhimhom. Però li jiġri mbagħad dawk li ftit ikunu qrawhom tajjeb jittraduċu jerġgħu jippreżentaw l-idea tagħhom lin-nies li għallu kapaċi jifhmuhom. U allura se naraw nies speċjalment fil-Ġermanja fejn għandna l-ewwel il-Dan Friedrich Schleiermacher tajjeb li illum baqa' magħruf bħala missier il-liberaliżmu modern. Meta ngħidu liberaliżmu biex nifhmuha bi kliem sempliċi, tajjeb hija approach lill-iskrittura illi inti qed tippretendi li ħadd titgħallem mill-iskrittura, però dak l-affarijiet ma jdoqqolekx, qed tifhem dak l-affarijiet illi inti tgħid jiena nirraġuna mod ieħor din, allora ma taċċettaħiex. U dak huwa liberaliżmu hija valenu fil-Knisja. Ma nix ngħidu qabel ma kienx hemm liberaliżmu għax minn kollox issib. Però da il-personaġġ Friedrich Schleiermacher Ġermaniż kien ta' spinta u eleva il-moħħ uman anke fuq l-iskrittura. L-iskrittura hija kelma tal-Alla, hija l-ħsieb tal-Alla mgħoddi lilna, frattan dawn jidhrom li il-raġuni umana tista' tkun arbitru jew referi fuq dak li ħallilna Alla. Anke l-Griegi tal-Antik ta' qabel ma twiled Ġesu kienu ħafna jollu u jiċċelebraw ħafna il-kapaċità tal-moħħ uman. Tajjeb, aħna bħala Kristjani nafu li aħna ignoranti u fid-dlam minħabba dnub huwa Alla li jirrivelana jwaslilna l-verità tiegħu. U jerġa' mbagħad personaġġ aktar li ħalla impatt anke sal-lum fuq il-ħsieb tad-dinja in ġenerali, tal-Ewropa in ġenerali. Immanuel Kant. Immanuel Kant li kien Luteran u kien imur il-Knisja regolari kun nhar ta' ħadd kollox kien jagħmel skont orarju strett, kien bniedem metodiku ħafna, kitab ħafna, però waħda mit-tasks li ħa fideh kien li hemm ħafna evidenzi li Alla jeżisti u dan l-evidenzi kollha attakkhom u prova jġibhom fix-xejn. Qed tifhem? U fil-waqt li allura dan jmur il-Knisja. Qed tifhem bħala Luteran. U tara allura din fil-waqt li qed jilagħba mod fir-realtà mhuwiex hekk. Ukoll il-wieħed li jiġi warajh imbagħad Georg Hegel li wkoll żviluppa sistema li għadha wkoll sal-lum popolari, mhux noqogħdu nidħlu f'ħafna dettall. Bażikament dawn nies bħal dawn u għexieren bħalhom, tajjeb, xeħtu dubju fuq l-awtentiċità tal-iskrittura mqazza. Tajjeb, l-iskrittura finalment hija ktieb miktuba minn nies, dana xbajna nisimgħuha, ovvjament miktuba minn nies iva, awturi sagri li Alla ħatar tajjeb biex jgħaddu l-kelma tiegħu bla żball. Tifhem? Bl-ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu. Però dawn qalu dan huwa rekordju fallibbli. Pereżempju meta kont żgħir jiena kienu ġew xi kotba f'idejja u aħna nafu li l-ewwel 5 kotba tal-Bibja kitibhom min? Mosè. Il-Pentateuku. Tajjeb il-kotba ta' Mosè li jservu bħala pedament tal-bqija tal-iskrittura.
fuqhom hija mibnija l-bqija tar-rivelazzjoni. Però dawn nies bħal dawn bdew ħarġin b'teoriji komplikati li qalu pereżempju il-kotba ta' Mosè mhux Mosè kitibhom, l-ewwel nett mhumiex antiki ta' skan taħsbu. Tajjeb? U dawn jiġu editjati bħalli kieku għandek biċċa drab minn hawn, imraqqa ma' biċċa drab minn hawn. Tajjeb? Qalu da tal-inqas hemm 4 awturi differenti, J-E-P-D. Tajjeb? J jiġifieri Jahwistic, E jiġifieri Elohistic, P priestly u D Deuteronomistic. Illi dal-kodba żviluppaw matul iż-żminijiet tant inbidlu, allura anta tismek tgħid. Mela l-Bibja mhijiex affidabbli, mhux ta' min jafda, jekk kien hemm daqshekk dbabis u bidliet fiha. Tifhem? Allura dawn il-filosofi bażikament jekk jistgħu jgħalmuna xi ħaġa hija proprjament din. Id-dinja berfa ma rfitx il-Alla. Pawlu qala l-Apostlu, id-dinja berfa ma rfitx il-Alla. Tajjeb fil-waqt li dawn irriduha ta' orrif, tajjeb bil-riżultat li ħallewna illum inkixfu u għalkemm ovvjament daħlu ħafna taħwit, tajjeb, però il-Kristjan Ġesu qal inna xtej simgħu leħni. Tajjeb, nitennew fl-Iskrittura Mqazza bħala rekordju affidabbli, rekordju li Alla ippreservah matul iż-żminijiet bħala il-xhieda tiegħu. Tajjeb, aħna nafu li l-Knisja bażikament il-missjoni tagħna hija li la darba aħna ilqajna l-Evanġelju, tajjeb, l-Evanġelju kif huwa rrekordat fl-Iskrittura Mqazza, ngħadduh l-ħadd ieħor. U allura xi ħaġa li ġrat kmieni fis-seklu 19 kienet li bdiet il-British and Foreign Bible Society bil-ħsieb li tqassam il-Bibja fost il-ġnus. Entrapriża sabiħa, entrapriża kbira, illi l-iskrittura kienet ilha tiġi tradotta minn żmien ir-Riforma, mis-seklu 16. Tajjeb kien hemm diversi nies minn pajjiżi differenti fl-Ewropa li kienu qed jaqilbu il-Bibja għal-lingwa tan-nies il-vernakular. Tajjeb biex niftew illi wieħed jista' jaqra għalih innifsu. Tajjeb. Din il-British and Foreign Bible Society illum nafuha bħala il-Bible Society biss, il-Bible Society. Tajjeb, però bdiet bil-ħsieb illi l-iskrittura tagħmilha available lil kulħadd. Tajjeb? Però bħalma jiġri meta għandek soċjetà li tibda u tikber u tissaħħa ħafna drabi tikber fin-numru, però mbagħad tibda tiddajjef fil-kwalità. Di tiġri sikwit, tajjeb? Pereżempju, fi żmien Luteru, tajjeb, il-Luteraniżmu kien fi dottrina tajba, tajjeb? Però il-Luterani tal-lum ħafna minnhom ma tantx fihom xtaqsara, ġifieri, din l-istess ħaġa tiġri sikwit. Dana li ġara mbagħad dik ibret u bdew anke deħlin ċertu idejat li pereżempju stramba di fitnejna, illi meta jiltaqgħu biex jagħmlu xi konferenza ma jibdewx bit-talb. Tgħiduli ma jibdewx bit-talb għala. Bdew deħlin ċertu affarijiet illi finalment parti minn din il-soċjetà inqatat għalija u bdiet il-Trinitarian Bible Society. Dan l-isem idoqqilkom intom? Idoqqilkom għaliex il-Bibja li għandna bil-Malti tajjeb hija pubblikata minn din il-soċjetà f'Londra għaliba s-sur Kam Zammit dam 17 sena ħdem fuqha tajjeb u dejna bija, sissa dejna bija u dawn dejjem kienu ġentlomi li tawna l-Bibja prattikament b'xejn. Dal-aħħar bagħtulna grant ġifieri li kellhom il-Bibja kollha li kellhom bagħtuhomna b'xejn. Dina bdiet fil-1831 u skont l-istatut tagħhom biex tippromovi l-glorja tal-Alla u s-salvazzjoni tal-bnedmin billi tqassam kemm fl-Ingilterra kif ukoll f'pajjiżi oħra dejjem dipendenza fuq il-barka divina l-Iskrittura Mqazza. Mogħtija b'ispirazzjoni minn Alla u li kapaċi jagħmlu lin-nies orri fas-salvazzjoni permezz tal-fidi fi Kristu
Ġesu. Bdiet prattikament kien hemm żewġ kontroversi kbar illi din kellha ħanejdu hekk ħarġet bħala fera mill-Bible Society. Il-Bible Society riedet illi l-apokrifa tkun inkluża fil-Bibja. Kulħadd jaf x'inhi apokrifa? Well, il-Knisja Kattolika Rumana mill-Konċil ta' Trentulaw, tajjeb, bdiet tgħid illi hemm 7 kotba illi mhumiex ispirati illi qed tgħid dawk huma deutero-kanoniċi. Tajjeb, jiffurmaw parti mill-Iskrittura Mqazza. Issa anke Ġilormu fis-seklu 5 meta traduċa l-Bibja għal-Latin, dik aħna ngħidulha bħala il-Vulgata, tajjeb, da kien għala ċaru tont illi l-apokrifa mhumiex parti mill-Iskrittura Mqazza, però l-ħabib tiegħu l-Isqof ta' Ruma, Damasius, għallu inti traduċihom xorta. U dana fejn dam tant jittraduċi l-Bibja kollha kemm hi, fi 15 jittraduċihom. Jittraduċihom bi 15 biex ta' parsi. U kienu miżjuda fl-aħħar tat-Testament il-Qadim. Tajjeb? Fis-seklu 16 il-Knisja Kattolika għatat il-deċiżjoni. Qalet dawk huma parti mill-Iskrittura Mqazza. Aħna ma rċettawhomx bħala parti mill-Iskrittura Mqazza għas sempliċi raġuni illi l-lut ta' żmien Ġesu Kristu ma kinux jaċċettawhom bħala parti mill-Iskrittura Mqazza. U Pawlu jgħid illi l-lut wieħed mill-vantaġġi li tkun ludi kien illi lilhom ingħatat il-kelma talla. U allura hemmhekk aħna aċċertati illi l-apokrifa mhumiex parti mill-Iskrittura u la Ġesu u lanqas l-apostli qatt ma kwotaw minn dawn il-7 kotba li fihom l-iżbalji kemm fid-dottrina kif ukoll żbalji storiċi u oħrajn. Minħabba il-kontroversja mela il-Bible Society riedet illi ikunu inklużi. Tajjeb, dawn in-nies tat Trinitarian Bible Society qalu le. Dik mhumiex parti mill-Bibja m'għandniex għalfejn ninkluduha. Tajjeb? Imbagħad ukoll kien hemm il-kwistjoni li wieħed mill-membri li kien laħaq uffiċjal fis-soċjetà kien Unitarian. Unitarian, ġifieri dan ma jemmix fit-Trinità. U x'għadna l-aħħar darba, l-aħħar kalma li għadna. Jekk ma temmix fit-Trinità, m'intix Kristjan, tista' tirrexxa kemm trid, tajjeb, inti kun qisek bħal tax-xhieda ta' Ġehovah. Dawna rridu jaċċettawh bħala uffiċjal u dawn in-nies qalu sa bil-Malta ngħidu iż-żejjed inbiddet. Ma nistgħux nissapportu iżjed li nibqgħu fis-soċjetà u allura bdiet il-Trinitarian Bible Society. Mhux kull separazzjoni hija ħażina. Tajjeb, meta Luteru priedka l-Vanġelu u l-Knisja Kattolika bil-kburija tagħha remietu, tajjeb, u allura bdiet ħanejdu hekk dan moviment ġdid, dak kien moviment tajjeb. Tajjeb, mhux kull separazzjoni jew firda hija ħażina. Tajjeb, mela ringrazzjaw għal dawn it-Trinitarian Bible Society sal-lum għadhom qegħdin jittraduċu l-Bibja f'diversi lingwi. Minarja fin-1980 xi ħaġa li bagħtu l-ewwel kopji anke tat-Testament ġdid waħdu bil-Malti. Illi jiena smajt storja illi meta wasal fid-dwana l-Arċisqof ta' dak iż-żmien ħa passi biex ma jħorġux mid-dwana. U baqgħu ma nafx tul ta' żmien fil-bitħa ta' dwana għax-xita. Tistgħu sa żmienna ta' sa żmienna. Mela, ħanerġgħu morru lura għal kontinent ieħor, il-kontinent Amerikan, fejn hawnhekk f'dak il-perjodu mhux perjodu eżatt. Jekk taqra il-kotba hemm jgħidlek li kien itwal, hemm jgħidlek li kien iqsar. Però f'dak il-perjodu wieħed ieħor ġara t-tieni stejqin kbir fl-Amerika, the Second Great Awakening. Tajjeb, meta kien hemm ħajdu hekk in-nies in ġenerali kienet imqanqla li tfittex il-ħwejjeġ tagħha. Kien hemm ċerta interess, tajjeb ċerta speċjalment fost in-nisa u fost il-fqar illi kienu attirati għall-iprit karta tal-kelma u li xi ħaġa karatteristika f'dak iż-żmien fil-seklu 18, 19. Tajjeb, naraw
illi bdew il-camp meetings fl-Amerika li għadhom popolari sal-lum. Jien meta darba mort l-Amerika ma' Ray Hoover, Pastor Ray Hoover. Kien ħadni f'dan flok kampijiet kif qed intarawhom hawnhekk kienu ħazz tal-injam. Tajjeb, però l-idea hi li irtir. Fejn għandek irtir u mort tisma' l-kelma talla, dbaħbaħt fija, tajjeb ħadd lura mbagħad invugurat. Dawk il-camp meetings bdew f'dan il-perjodu, tajjeb, illi irriżulta f'żieda sinifikanti fi sħubija fost knejjes Battisti u Metodisti. Tiftakru Metodisti x'inhuma? Dawn li ħarġu mill-Knisja Anglikana minħabba l-predikazzjoni qawwija ta' John Wesley. Tajjeb? F'dan l-istejqien revival, tajjeb, naraw is-sovranità tal-Ispirtu. L-Ispirtu Santu li joġbu jaħdem kif, meta u fejn irid. Tajjeb? Jien u qasin maħna kapaċi nibdew revival, tajjeb, nistgħu nagħmlu huwa li ngħixu ħajja nadifa, li nkunu reċipjenti notfa li Alla kapaċi jużana, tajjeb, li għalfina dik ix-xewqa, dak id-desiderju urġenti li naraw in-nies jkunu salvati. Ovvjament, kwalunkwe revival jibda bit-talb. Il-Knisja bdiet bit-talb. Il-Knisja bdiet meta il-120 kienu miġmuwejn fil-kamra ta' fuq qed jitolbu u niżel l-Ispiritu Santu fuqhom, Pentekoste. Tajjeb, għandna preċedent qawwi, dejjem bit-talb. Li Alla jogħġbu jbierek il-kelma mxandra tiegħu. Fost il-nies illi kienu ħajdu hekk pedini importanti f'dan il-revival fl-Amerika, naraw nies bħal Asahel Nettleton, evangelista tul il-rianimazzjoni fl-Amerika. Miegħu kien hemm f'partijiet oħra, Timothy Dwight, Lyman Beecher, Nathaniel Taylor u oħrajn. Nistgħu nibqgħu nsemmu billi qed insemmi l-ismijiet m'intomx tiftakruhom vera. Però nagħrfu li dawn ħafna minnhom kienu pastors komuni fi knisja li Alla użhom biex il-Knisja tiegħu tkun multiplikata kif infatti ġara. Tajjeb? Però kif dejjem ngħidu meta Alla ikabbar xita jipprova x'jagħmel, jipprova jfixkel. Jipprova jara kif iħawwad l-imħuħ. U dak kullu propjament naraw. Dan il-ġentlom bid-daqna Charles Finney jintroduċi modi u metodi ġodda li affettwaw l-evanġeliżmu tal-massa fl-Amerika. Da fi żmien dan it-tieni stejqin kbir fl-Amerika. Kien personaġġ karizmatiku, ġifieri li kien kapaċi jinfluwenza lin-nies. Però minn artiklu li rajt dwaru minn Michael Horton li huwa teologu għadu ħaj illum il-ġurnata, l-artiklu semmet The Disturbing Legacy of Charles Finney. Il-legat imbarazzanti il ħallilna dan l-evanġelista. Il-għaliex Horton jgħid li ebda bniedem ma kien aktar responsabbli illi il-verità kristjana tkun mawġa fi żminijietna minn Charles Grandison Finney. Ħafna affarijiet li jsiru llum il-ġurnata nistgħu nifhmuhom biss jekk imorru lura għal żmien Finney u naraw x'beda jagħmel ġdid illi dak iż-żmien kienet xi ħaġa ħwejjeġ ġodda imma huwa promovihom u għadhom sal-ġurnata tal-lum. Tgħidli pereżempju xiex, pereżempju il-lazy decisionism. Tajjeb, l-idea li nagħmlu laqat, tajjeb imbagħad fl-aħħar tal-priedka nistiednu n-nies jiġu fuq quddiem biex jitolbu ħalli salvaw. Tajjeb, din tanti aċċettata llum il-ġurnata u forsi intom meta ġejtu hawn Klod, darba tgħidu kif ma jagħmilx hekk Pawlu. Ma tifhem. Ma nagħmilx hekk għax l-apposta ma kinux jagħmlu hekk. Charles Finney kien jagħmel hekk. Għaliex ma nagħmlux hekk? Għax aħna nemmnu illi l-kelma tal-hija qawwija biżżejjed, tajjeb, il-meta tiġi pritkata fedelment.
U onestament nitolbu lill-Alla biex ibirika. Aħna nemmnu li aħna niżeraw. Aħna nsaqqu imma huwa Alla li jkabbar. Imma Charles Finney ried li jkabbar hu wkoll. Il għaliex ried ir-riżultati dak il-ħin immedjatament. U li niski jisfurzhom jagħmel minn kollox kien jagħmel biex jieħdilhom deċiżjoni. Għaliex għax hu għalih li tkun Kristjan kienet sempliċement biss biex tirriforma ruħek personalment qabel kont sakranat ma tibqax fis-sakra. Jekk qabel kont titraskura l-familja, issa ssir raġel miġbur tal-familja. Tajjeb, riforma personali u soċjali dak li rid. U għalih il-Knisja kienet strument biex il-ħajja soċjali tkun elevata skaluna ola. Però sallum il-ġurnata Jerry Falwell smajtu bih, Jerry Falwell evangelista għadu ħaj sallum dwar Finney jgħid li huwa wieħed mill-eroj kbar tiegħi u eroj ta' ħafna evanġeliċi inkluż Billy Graham jgħid. U għalhekk naw li Billy Graham illi u nnifsu kemm nies eluf kienu jmorru biex jirċievu lill-Kristu. U Billy Graham innifsu ammetta li 95% tagħhom jerġgħu lura għalli kienu. Allura dan il-metodu ġdid li daħħal Finney huwa tajjeb u għalfejn qed tkompli tagħmlu allura. Għalfejn qed tkompli tidduplika l-iżbalji ta' nies bħal dan. Apparti minn hekk Charles Finney xejn tittestjalu t-teoloġija tiegħu x'kien jgħallem, id-dub oriġinali ma jeżistix. Id-dub oriġinali ma jeżistix. Waħda. Il-Knisja hija mezz ta' riforma personali u soċjali kif ġadna, innega l-ġustifikazzjoni bil-fidi biss, tkellem ħafna kontrija illi xiġifieri li tafda fi Kristu biss u Alla jiġġustifika, Alla jaħfirlek, Alla. Le. It-pattija ta' Kristu fuq is-salib mhijiex verament pagament għad-dnub. Is-salvazzjoni tistrieħ fuq l-għażla u l-prestazzjoni tal-bniedem, int tagħżel. Tajjeb, darba iltqajt man-neputi tiegħu dajjena li ġie hawnhekk f'dil-Knisja. U wara li spiċċajna il-ħadd kellimtu u provajt nispjegalu l-Vanġelu u għal jiena Kristjan. Għalli ma taf kif nara s-salvazzjoni jiena? Għatlu għajtli. Għalli jisna għedin fuq bastiment, tajjeb, il-bastiment huwa salvazzjoni. Pero jekk jien niddeċidi nista' naqbes l-isfel għal-baħar. Għatlu iva. Għalli u meta niddeċidi jiena nista' ngħajat u Alla jiġi waddab lis-salva uomur biex jitalgħan fuq. Talim ta' Charles Finney. Talim Pelagian li konta tiegħu wistin ta' Ippona ikkumbatta kemm felaħ u Pawlu l-Apostlu kombatta kontra l-Ġudajisti ta' żmienu. Għax dan huwa l-istess żball dejjem kartaz differenti, però huwa jew Alla jsalvak. Solo Deo gloria. Sola grazia. Jew int għandek xi ftit jew ħafna parti mis-salvazzjoni tiegħek. Da Charles Finney warrab is-sovranità tal-Ispirtu. Aħna nemmnu li l-Ispirtu Ġesu qal irriħjon fuq ferit. Inti tisma' l-ħoss tiegħu ma tax minn fejn hu ġej laqas fejn sejjer. Hekk hu kull wieħed li jitwet mill-Ispirtu. Ma sax niddeċidi jien li inti tiwet mill-ġdid issa? Għax tajt talba? Nixtieq, però naf illi l-Ispirtu Santu ma jaħdimx hekk. Charles Finney warraba din is-sovranità tal-Ispirtu Santu u kien jemmen li tista' tikkonverti xejn trid int, kif trid int, meta trid int, għax fidejk. Fidejk. Dan huwa easy decisionism illi fil-prattika jiddiżappunta lill-Knisja u jagħti tama falsa il dawk illi minn għalhom talbu talba tas-salvazzjoni. Charles Finney m'għandniex wis x'niċċelebraw għamel furur fi żmienu ovvjament,
saħansitra approva predikaturi nisa għal dak iż-żmien u anke nafu li Alla ma jridx li l-mara teżerċita awtorità fuq ir-raġel f'kongregazzjoni mħalta, però dan huwa l-metodi ġodda illi għadhom jaffettwawna sal-lum. Forsi issa nibdew nifhmu aħjar għala aħna nagħmlu affarijiet pjuttost differenti ma' ħadd ieħor. Dejjem hemm raġuni. Waħda mill-vantaġġi li tkun taf l-iswa tal-Knisja hija propjament tibda tifhem minn fejn ġejjin dawn l-ideat differenti. Ikunu ġejjin minn x'imkien. Ħa naraw din l-istampa minn torx taqtaw minnu dak huwa Maomettu. Tgħidu li ħammorru lura fis-seklu 6, stennew ftit. Għadna fis-seklu 19 li kien ukoll perjodu ta' bl-Ingliż ngħidulu restorationism. Restorationism. L-idea bdew jimbtu speċjalment fl-Amerika. Gruppi setet għajdulhom li trid. Kulti għajdulhom li trid. Illi jibdew minn hawnhekk. Well, dak li ġar fil-passat, tajjeb bħala Knisja, il-Knisja kienet korrotta. Kienet ħażina, m'hemmx is-salva minnha, iridu nibdew mill-ġdid. Iridu nibdew mill-ġdid net. Tajjeb? U allura anke matul is-Second Great Awakening, tajjeb kien hemm din l-idea bdiet tigwel il-Knisja tħassret għal kollox, rridu nibdew mill-ġdid assolutament. Aħna ma ngħidux hekk. Aħna ngħidu illi Ġesu qal jien se nibni l-Knisja tiegħi u iva minkejja hemm diżappunti matul naqraw ċertu ġrajiet diżappuntanti ħafna. Però nafu illi b'xi mod jew ieħor Ġesu minn ġenerazzjoni għall-oħra ġabar lin-nies tiegħu. Ġabar lin-nies tiegħu. Tajjeb u allura le, avolja forsi iltqajna diġà ma' personaġġi li forsi ma jarawx għajn majn bħalna, però ma ngħidux dak mhumiex Kristjani. F'dan iż-żmien fis-seklu 19 bdew ħerġin gruppi bħalma Church of Christ. F'Malta jeżistu Church of Christ. Tajjeb mexxija minn Sur George Beyer, waħda mid-dottrini kardinali tagħhom hija li jekk meta tagħmel bl-ilma ma tistax issalva. Iva. U niftakru da l-istorja illi mara kienet anzjana illi kienu ilu jmuranda u da u deċidiet għamlu data meta ħad tagħmel. Tajjeb? U għal mieta ġurnata qabel għal dik ma salvaġġ. Il-Church of Christ 2 miljuni mad-dinja kollha hemm. Tajjeb mibdin minn Thomas u Alexander Campbell dawna jemnu in baptismal regeneration. U xi ħaġa diġà ħażina, imma minnhom ovvja. Church of Christ huma it-tajbin u kulħadd huwa ħażin. Restorationism. U full immersion. Issa bħalhom u mfatta ħarġu minnhom il-Church of Christ of Latter-day Saints. Illum nafhom bħala il-Mormoni mibdijin minn Joseph Smith, tajjeb, kitab 3 kotba ispirati da Alla jbierek. 3 kotba ispirati fosthom il-Book of Mormon illi huwa mhux ta' awtorità daqs l-iskrittura, ora mill-iskrittura għalihom. U għal darba oħra jgħidu aħna tajbin jekk tkun fis-soċjetà tagħna tajjeb. Però jekk m'intix gwaj għalik. Oħrajn Seventh-day Adventists. Tajjeb illi wkoll jinsabu Malta minn jiltaqgħu bil-Kirkara. Mibdijin minn Ellen G. White u William Miller. Ellen G. White il-kodba tagħha huma meqjusa bħala ispirati minn dawn in-nies. Tajjeb? Jehovah's Witnesses ovvjament. F'dan iż-żmien ukoll bdew wieħed Pastor Russell illi ma kienx jemmen fit-Trinità illum il-Jehovah's Witnesses jekk xi darba tkellimtu magħhom dejjem jgħidulek illi tkun magħna. Qed tifhem? U infatti meta tipprova tgħallimhom jew turihom ma jtux widen. Għax huma tajbin.
8 miljuni u nofs mad-dinja kollha minn dak iż-żmien. U ikolli ngħid ħafna Pentekostali tal-ġurnata tal-lum bil-profezziji moderni tagħhom u r-revelazzjoni ġdida tagħhom li huma qishom. Għalfejn ġibtilkom l-istampa ta' Maomettu li għex fis-seklu 6? Għax Maomettu, infatti, ir-reliġjon li beda l-Iżlam hija propjament restorationism. Fi żmienu qal, meta ħares lejn il-Knisja ta' żmienu fl-Arabja, qal hija Knisja korrotta, tant waqgħet fl-idolatrija, tant ħżienet, beda jgħid li l-Bibbja ġiet tant korrotta, meta ġiet ikkupjata minn manuskritt tal ieħor u allura ħass il-bżonn li jibda xi ħaġa totalment ġdida. Idea li dejjem tibqa' tirrepeti ruħha. Però ħaġa waħda nafu, min jinsisti li korrett f'kollox, ġeneralment huwa żbaljat gravament. Tajjeb, jridu nkunu umli biżżejjed li ngħidu le ma nafux kollox. U ngħiduha mhux biex le, għax onestament, ħadd minna ma jista' jgħid li huwa korrett f'kollox, ħadd. Palma ħadd ma jista' jgħid il ma jidnibx. Moħħna għadu jifhimha ħażin, iridu nissieltu magħna nfusna, iridu numiljaw nfusna biex naċċettaw l-iżball li forsi konna nemnu fil-passat, mhux vera. Ħana qelbu għal xi ħaġa aktar pożittiva. Lura fl-Ewropa, fejn għandna ċertu żviluppi interessanti. Hawnhekk ktibt il-Parlament Brittaniku jivvota biex jabolixxi n-negozju tal-ilsira, deċiżjoni influenzata mill-isforzi eroiċi ta' politiku Kristjan William Wilberforce, li hemmhekk għandna ritratt tiegħu. Tafu kemm għal ħafna sekli l-Ewropej kienu jinżlu l-Afrika, jisirqu s-Suwed u ħadmuha bħala l-sira. Kien negozju oxxen, inuman. Però dan William Wilberforce ra li dan huwa trattament kontra l-imħabba tal-proxmu. U ħadem u stinka ħajtu kollha sakemm fl-aħħar irnexxielu li l-Parlament Ingliż ivvota biex ma jkunx hemm aktar il-sira. L-sira kien hemm kellhom jingħataw il-libertà. John Newton li kiteb Amazing Grace qabel ma kkonverta kien negozjant bil-bastimenti tiegħu illi trasporta l-sira mill-Afrika għall-Amerika. Però għalla kapaċi l-armi dinbin mhux vera. William Wilberforce kien politiku, kien daħħal fil-politika. U rrid nagħmel punt hawnhekk illi il-politika hija sejħa aċċettabbli għal kwalunkwe Kristjan. Għax aħna naħsbu il-politika hija maħmuġa, il-politika bħaċi tħamġek faċilment iva. Però tafu illi Daniel wieħed mill-profeti kbar tal-Alla kien politiku fil-saltna tas-Sultan Darius Nebukadnezzar u oħrajn. U sħabu wkoll għaddejja tal-Alla Sidrak, Mesek u Abednego wkoll kienu uffiċjali għolja fil-politika ta' żmienhom. Politika Alla ħatar li jkun hemm mexxejja politiċi fil-pajjiż. U jekk wieħed għandu s-sejħa, għandu dik is-sejħa partikolari, mhux talba fiha xi ħażin, hija sejħa onorabbli. Hija sejħa onorabbli. U kapaċi bħal William Wilberforce illi tagħmel il-ġid. Simili għalih il-Lord Ashley Cooper, 7th Earl of Shaftesbury, dana personaġġ ieħor illi għamel ħafna riformi soċjali. F'dan iż-żmien seklu 19 fl-Ewropa kien hemm rivoluzzjoni industrijali. Rivoluzzjoni industrijali kienet illi kważi f'ġenerazzjoni waħda bdew il-fabbriki, illi ovvjament allura riedu min jaħdem fil-fabbriki, ħadmu n-nisa, ħadmu tfal, u jħallsuhom biċ-ċejċa. U allura sfruttament kbir
Tajjeb, imbasta dawn negozjanti jsiru sinjuri. U dana Lord Shaftesbury kien personaġġ li ssapportja ħafna kawżi tajba. Kundizzjoni oħra aħjar fil-fabbriki, il-kundizzjoni dak iż-żmien kienu orrendi. Anke ħadmu 18-il siegħa kuljum, immaġina. 18-il siegħa kuljum. Bla nifs. Xogħol manwali. Ukoll ir-regola x-xogħol tan-nisa u t-tfal u anke riformi fl-iskejjel. Dawn in-nies jgħalmuna li kapaċi nużaw l-influenza tagħna u l-poter tagħna f'kawżi ġusti, vera? Ħafna minnha m'għandniex xi poter kbir, però kollha kemm aħna għandna nies li ngħixu magħhom li kapaċi ninfluwenzawhom, vera? 60. Min jgħallem għandu ħafna. Min huwa mara tad-dar, jekk għandek żewġ tfal, dik hija l-għalqa li Alla jridek tikkonċentra fuqha, forsi, mhix vera. U f'dan il-qasam mhux biss l-irġiel imma anke nisa bħalma kienet Elizabeth Fry, kienet Quaker, tiftakrhom il-Quakers, il-tnejn minnhom kienu ġew Malta, Elizabeth Fry tibda ministeru għan-nisa fil-ħabsijiet u ssir mudell għal kumpassjoni u involviment soċjali. Ma qegħdin naraw anke din pittura qiegħda fil-ħabs, qiegħda tgħallem u tinkoraġġixxi lil dawk in-nisa. Laqmuha l-anġlu tal-ħabsijiet, immaġinaw, l-anġlu tal-ħabsijiet. Nies li servew ta' melħ u dawl għan-nisa madwarhom. Nies li juruna illi in-nies li l-aktar huma fissati fil-ġenna jispiċċaw jagħmlu l-aktar ġid fuq l-art. Aktar ma qalbek tkun merfuqa il-fuq, l-esmewiet, aktar tagħmel ġid fuq l-art. Hekk taħdem il-biċċa xogħol. Aktar ma inti għandek rabta ta' mħabba ma' Ġesu Kristu, aktar tagħmel frott. Ġesu stess qal, ibqgħu fiha jiena fikom jibqa' fiha u jiena fih dan jagħmel ħafna frott. U dan nies juruna kemm kapaċi anke jagħmlu affarijiet inkredibbli. U din Elizabeth Fry jekk xejn tgħallimna li hemm post tan-nisa. Hemm post tal-Ministeru tan-nisa għan-nisa u x'vera. Fejn naħseb jien hawnhekk żgarrajna. L-idea ġenerali li n-nisa jpoġġu bil-qiegħda ma jagħmlu xejn. Pawlu kellu nisa illi ħadmu miegħu, stinkaw miegħu fl-Evanġelju, Evodja, Sintike, ġo Filippi. Tajjeb, nisa qumu minn hemm u għatu daqqatit. Il-Knisja għandha bżonnkom bħal kull membru ieħor fil-Knisja. F'dan l-istess żmien għalkemm tikkawera, dert ukoll Florence Nightingale, kuħadd sema biha vera, Florence Nightingale imlaqma The Lady with the Lamp. The Lady with the Lamp. Kienet il-mara اللي bdiet bil-ħidma soċjali u anke politika tagħha għedet il-pedament għan-nursing modern. Qabel il-nursing ma kienx jeżisti. Il-pazjent stmat qisu annimal, mhix ħut hemmhekk minsi. U din Florence Nightingale poġġew in charge tas-soldati Ingliżi u Alleati fit-Turkija matul il-gwerra tal-Krimea. Nfakkarkom din ġrat tikk iżjed tard. Però biex qabluha ma' Elizabeth Fry. Li huwa diżappuntanti dwar Florence Nightingale, hi nfisha tgħid li kellha diversi konverżjonijiet. Qed tifhem u dal-konverżjoni għenuha u ispirawha fil-karriera tagħha, però kienet Unitarian. Ma stax inqisuha bħala mara Kristjana din, għalkemm għamlet ħafna ġid u baqgħet bir-raġun renomata, it-twemmin tagħha ma kienx twemmin strettament Kristjan. Ma kienx temmel Ġesu Alla
Dal-fejtik id-duna vera, għandek nies li għamlu tant ġid fid-dinja, Madre Teresa per eżempju. Ġifieri llum kulħadd jgħodda bħala qaddisa kbira, però x'in tisma' u tistħarreġ kienet temmen dil-mara. Iġġib għajnejk wara bidnejk. U mhux darba jew tnejn. Il-tajt ma' nies jgħidu li ma' nies bħal dawn li għamlu tant ġid. Andra ħara minn hemm. Għamlu tant ġid. X'waħda din ma jsalvawx. Però għandna l-iskandlu tas-salib. Dan huwa proprju l-iskandlu tas-salib. Aħna nemmnu kull Kristjan jemmen illi. Kull Kristjan jemmen li aħna salvati bil-fidi f'Ġesu Kristu u mhux bl-opri tal-liġi. Għax bl-opri tal-liġi ħadd ma jkun salvat. Sola fede. Bil-fidi biss. Ta' bil-ħaq nemnu jew ma nemnu din. Ebda ammont ta' opri tajba ma jista' jagħmilna perfetti għaliex għax diġà bdejn. Mit-tnissil tagħna f'ġufomna diġà aħna midinbin. Ġifieri ma rridux naqgħu fin-nassa ta' do-gooders. Għamel it-tajjeb u ħassalva bih. Tajjeb, avolja dawn in-nies bħal Florence Nightingale ġalna nistħu. Vera, il-fatt li għamlet tant. Però Alla jħarsel il-qalb. Qabel x'jagħmlu dawn, Alla jħarsel il-qalb, x'jien qabel ma nagħmel. Tajjeb? Ħammorru għal personaġġ ieħor li ddomina dan iż-żmien, Robert Murray McCheyne. Skoċċiż, pastor, żgħir, vera, 30 sena. Però fil-lomor qasir tiegħu urina kemm wieħed kapaċi jistenka anke f'pajjiżu stess, kien Skoċċiż fl-Iskozja, kien Minister fil-Church of Scotland. Aħna dejjem insostnu u bir-raġun għax Biblek tgħallem. Illi kull Kristjan huwa qaddis, vera? Kull Kristjan huwa minn issa qaddis. Però jekk nużaw it-terminoloġija kattolika, ġifier qaddisin huma vera dawk li huma eċċezzjonalment ta' barra minn hawn, dar raġel Robert Murray McCheyne huwa qaddis. Tant in-nies ħallew rekordju kull min iltaqa' miegħu. Ħallew xhieda tiegħu kemm kien bniedem devot qaddis b'mħabba sinċira Ġesu Kristu. U f'età qasira ħafna ta' 30 sena kien kapaċi jinfluwenza tant nies. U l-pritkar tiegħu xi ħaġa li kienet tikkonvinċi r-ruħ tas-semmija. Alla ma jberikniex b'talenti kbar. Aktarx Alla jberikna billi għamilna nixbħu lil Ġesu. Kristjan qaddis huwa arma qawwija f'idejn Alla. Kieku kellna nifhmuha din. Kieku kellna nibdew nipprattikawha. Kristjan qaddis huwa arma qawwija f'idejn Alla. Illum il-ġurnata ħsiebna biex nuru kemm aħna qawwijin. Nagħmlu l-March for Jesus u nagħmlu minn kollox. Basta impressjonanti biex nolqtu l-massa. Tifhem? Però mbagħad il-ħajja tagħna it's in shambles. Kollox diżastru. Talb m'hemmx. Devozzjoni m'hemmx, xirka ma' Ġesu m'hemmx. Mhux ħaġeb illi kważi nibqgħu ikkakmati, vera? Robert Murray McCheyne għandu ħafna xi jgħallimna. Il-priorità ta' ħajja konsagrata l-Alla. Ħajja konsagrata l-Alla. F'dan l-istess żmien ukoll beda dak li llum nafhom bħala l-brethren. Il-papa tiegħek u tziju kienu imorru fil-Gospel Hall li kienet knisja tal-brethren. Tajjeb? Min kienu tal-brethren? Kienu offshoot mill-Knisja Anglikana. Tajjeb? Bħal-Metodisti. Ħarġu mill-Knisja Anglikana nies
illi intabħu l-Knisja Anglikana mhijiex strettament fidila kemm għandu jkun. Bdew fi Plymouth, għal-bidu kienu magħrufa Plymouth Brethren. Plymouth kienet belt żgħira fl-Ingilterra. Tajjeb? U da George Muller, evanġelista u direttur ta' orfanatrofju fi Bristol, wieħed mill-fondaturi tal-Plymouth Brethren. Kienu oħrajn, Darby, Mackintosh u oħrajn. George Muller però jibqa' msemmi għal fatt kif għamel tant ġid ma' dawn l-orfni, il-tima, bnilhom orfanatrofju u ma kienx jittallab għal flus. Kien sempliċement jitlob. U b'xi mod jew ieħor Alla dejjem provdilhom. Impressjonanti, illum il-ġurnata taqra xi ħadd qed jagħmel xi ħaġa x'jagħmel imma ħin kollu jitlob il-flus. Ħin kollu. Illi allura tibda taħseb illi l-Knisja hija intrapriża finanzjarja. Da George Muller għall-inqas bħajtu u bil-Ministru tiegħu urina li kapaċi tafdel lill-Alla. Kapaċi tafdel lill-Alla. Il-Gospel Hall fil-Furjan kif għattilkom kienet Brethren fi żmien l-Ingliżi, anke fi żmien il-gwerra minn għalija kien hemm xi 70-80 ruħ li kienu attendu il-Gospel Hall. Mhux Maltin, ma kien hemm ċertu attività qawwija dak iż-żmien. Sieħbu John Nelson Darby. John Nelson Darby jibda l-Plymouth Brethren grupp li xerret fema dispensazzjonali tal-Bibja. Il-Brethren, u għal-inqas l-esperjenza tiegħi magħhom, huma nies vera ħelwin, umli u rridu li jsegwu l-Bibja. Però dan Darby u mbagħad aktar tard Scofield, naħseb jiena Scofield huwa aktar famus minnu għax kienet ħaġet Bibja bin-notamenti tiegħu imsejħa The Scofield Bible, tajjeb? The Scofield Bible tant stampaw minna u xerdu b'xejn illi bid-notes li kien fiha ta' Scofield ħafna Kristjani żvijaw fis-sens illi dawn bdew l-idea ta' dispensationalism. Tgħidu li x'inhu dispensationalism? Taħġu bl-idea illi Alla matul iż-żminijiet mexa b'modi differenti man-nies f'perjodi differenti. Normalment jgħidu hemm 7, mhux kulħadd jaqbel imma. Hemm il-perjodu tal-innoċenza meta Adam u Eva kienu għadhom ma waqgħux fid-dnub, imbagħad il-perjodu tal-kuxjenza, imbagħad tal-gvern uman, tal-weda, meta Alla ta' weda l-Abraham li b'nislu jitbier kull ġlus kollha, imbagħad il-liġi minn Mosè sa żmien Ġesu, imbagħad il-Knisja minn żmien Ġesu sakemm jirritorna, u mbagħad is-saltna. Is-saltna li dinna fuqha li hija totalment żbaljata, jaħsbu li wara li jirritorna Ġesu Kristu se jwaqqaf saltna politika fuq l-art u Ġesu jirrenja minn Ġerusalem. Dik hija finta, ma naqblux magħha. Ma naqblux magħha. Però dawn il-dispensationalists ħarġu b'din l-idea. Tajjeb, u allura għandhom żball ovvju jiena għamilt żmien meta kont iżgħar illi influenzajt ruħi minn dan it-tali. Però m'intomx tinnotaw illi perjodu tal-kuxjenza illum il-ġurnata m'għandniex kuxjenza ġifieri, xorta waħda għandna kuxjenza. Affarijiet qed ngħixu fi żmien tal-Knisja. U l-Gvern uman m'għadux validu llum, żgur li għadu. L-iżbal kardinali li jagħmlu però dawn in-nies hija illi provajt li inti ġew. L-iżbal kardinali li jfirdu Iżrael mill-Knisja. Għalihom Iżrael u l-Knisja huma żewġ entitajiet, żewġ gruppi totalment differenti u m'għandhomx jaqsmu xejn flimkien. Xejn. Dak huwa żbal kbir. Il-Knisja fit-Testament il-qadim, Iżrael ġifieri, dak nafu bħala Iżrael, kien bħal din inwara. Tajjeb? Li mbagħad minna ħareġ il-Kristjaneżmu. Il-Bibja dik li Testament qadim,
it-Testament il-qadim għandek profeziji, tipi li għadhom ma saħħawx. Fi żmien Ġesu Kristu t-tipi saħħew u l-warda fetħet kollha. Għandek biex nibdlu l-figura, siġra waħda, Iżrael huwa l-erq, il-Knisja huwa s-siġra li ħarġet minn dak l-għal. Allura, tibda tisma' ċertu talim tagħhom pereżempju, li l-priedka ta' Ġesu fuq il-muntanja ma toċċ għalina. Għax dika Ġesu pritka lil-Iżrael. U tibda tgħid, mela x'inhu għalina? L-erba' Vanġeli qas jgħoddu għalina, għax Ġesu kien qed jgħallem il-lut. X'jgħoddu għalina mela l-epistola ta' Pawlu biss, bażikament. U x'intejt allura il-Bibbja li Alla u Pawlu nnifsu qal li kull ma nkiteb fl-modi nkiteb għal faraġ u l-inkoraġġiment tagħna. Dan il-dispensationalism iġielek taqbad l-imqas u tajt din għalija u din mhix għalija, din għalija u din mhix għalija. Meta Alla tagħna Bibbja kollha biex nitgħalmu minnha. Tajjeb, ġifieri, kapaċi jkunu nies devoti, però din jekk għandek teorija. U dik it-teorija tinsertija żbaljata, mort il-baħar. Mort il-baħar u tista' mhux tikkumbatti mort il-baħar. Dawn ivvintaw pereżempju r-rapture komuni kif hija popolari llum il-ġurnata. Kif inhu popolari illi Ġesu se jidher se jirritorna. Jaħtaf lil-nies u jerġgħu jħodhom il-ġenna, tajjeb, u n-nies jibdew jgħidu x'ġara. Fejn huma, fejn hija, fejn hu ommi, x'ġar minnhom. Tibqa' sejra l-ħajja u 7 snin wara jerġa' jiġi Ġesu Kristu biex iwaqqaf is-saltna tiegħu. Imma m'intomx indunaw illi bekk Ġesu ħajjiġi darbtejn, meta l-Bibbja tgħid qatt jiġi qatt tieni darba u daqshekk qatt tieni darba. Mhux biex jitratta mad-dnub, ma' salvazzjoni ta' dawk li jistennew bil-ħerqa. Minn miġġa waħda futura qasmuha fit-tnejn. X'jiġri iżjed minn hawn min ġenerali wieħed kif Ġesu qal li għad tiġi s-sija, dawk kollha li jinsabu fl-oqbra, dawk kollha li jinsabu fl-oqbra. L-umanità kollha iqumu, dawk li huma tajjeb għal qawmin tal-ħajja, dawk li huma ħażen għal qawmin tal-kundanna. U Marija quddiem il-qabar tal-Lażru qaltu li Ġesu jiena naf li se jerġa' jqum fl-aħħar jum. U Pawlu xandar ukoll li għadu kien hemm qawmien tal-ġusti u tal-inġusti. Qawmin wieħed. Però dawn għamlu 5 qawmijiet. 5 resurrections. Għaliex? Għax għandek il-qawmien tat-testament tat-testament il-qadim, in-nies ta' żmien it-tribulazzjoni l-kbira, in-nies tas-saltna, in-nies li jikkomponu l-Knisja. Faħ naslu. Le, għal għandu poplu wieħed. Għandu poplu wieħed u salvazzjoni waħda. Scofield kien jgħallem in-nies tat-testament il-qadim kienu jisalvaw bl-opri tal-liġi. Ereżija kbira. Alla dejjem salva lin-nies bl-istess mod. Bil-fidi fil-weda tiegħu. Illi min jemmen fil-Messija illi hu batilna ikun salvat. Prattikament, ma nafx, bl-qalfin u bliet jgħid darbi u forsi anke Scofield iktar tard. Il-pedament tal-Pentekostalizmu bażikament. Biċċa tittieħdu hawnhekk. Iva. Biċċa minn dak issa di vera qawwija, kważi. Żball ġib il-ieħor. Żball ġib il-ieħor. Bħal għandek id-dominos, twaqqa waħda, ma tibda tibqa' sejra. Iva. Okay. Ħankomplu u nibdew nikkonkludu fejn għandna il-missjonarji li ħanidok ibrillaw dan iż-żmien u tajjeb li nsemmuhom. Henry Martin, Ingliż li mar missjonar fl-Indja u l-Persja. Kulta tgħid ma xu ftit wies dawn in-nies. 30 sena, vera, 30 sena. Mar l-Indja studja l-lingwistika għaleb it-testament il-ġdid fil-żmien ċkejken tiegħu. Fl-Urdu, fil-Persjan u fil-Ġudea Persik. Għasna f'x'lingwi din. Qed tifhem. U wkoll traduċa s-salmi għall-Persjan u wkoll il-Book of Common Prayer għax kien Anglikan. Però kien Anglikan tal-affari tiegħu da. Anglikan Kristjan ta' vera.
Darba rajt li meta